Fil-Parlament it-tlieta s-sok tad-dibattitu dwar ir-riforma fil-liġi taċ-ċensura. Bil-Ministru għall-Ġustizzja, l-Kultura u l-Gvern lokali Owen Bonnici jippreżenta abbozz ta' liġi b'diversi emendi fil-kodiċi kriminali. Il-Ministru fisser kif l-emendi huma msejsa fuq tliet riformi li primarjament jindirizzaw il-liberta tal-espressjoni artistika b'rispett sħiħ lejn in-normi tas-soċjetà u l-protezzjoni tal-minuri. L-ewwel riforma titratta artiklu 208 tal-Kodiċi Kriminali li Abbozz tiegħu kienu tresqu l-qorti Mark Camilleri u Alex Vella ġera. Sal-lum dan l-artiklu li nkiteb 41 sena ilu jipprovdi definizzjoni wiesa' ħafna tal-kelma pornografija bil-konsegwenza li anke ċertu xogħol letterarju jaqa' taħt id-definizzjoni eżistenti. L-abbozz jipproponi distinzjoni bejn dak li hu pornografiku u dak li jikklassifika bħala pornografija estrema u għaldaqstant illegali. Fost ir-reati li jikklassifikaw bħala pornografija estrema hemm il-pornografija ta' tfal u persuni b'diżabilità, l-istupru u l-attività sesswali mingħajr il-kunsens taż-żewġ partijiet. It-tieni riforma tipproponi li għall-ewwel darba f'pajjiżna jidħol ir-reat tat-tixrid ta' materjal pornografiku bit-tpattija, bilan li tipproteġi persuni vulnerabbli. Il-Ministru Bonnici spjega li la darba tidħol fis-seħħ pajjiżna se jkun wieħed mill-uniċi pajjiżi li adotta din il-liġi fl-Ewropa jekk mhux fid-dinja. Ma' dan ir-reat hemm marbuta l-pina ħarxa ta' sentejn ħabs jew multa ta' 3,000 euro jew it-tnejn li huma. U fid-dawl tal-artiklu 82 li jipproteġi s-soċjetà minn kliem, imġiba jew materjal miktub bil-ħsieb li jqajjem vjolenza jew mibeda fuq grupp ta' persuni abbażi ta' ġeneru, orjentazzjoni sesswali, razza, oriġini etnika, reliġjon jew opinjoni politika fost oħrajn, permezz tat-tielet riforma l-Gvern qed jipproponi li jelimina żewġ artikli li twaqqfu ma' 80 sena ilu u li kienu qed iservu biss biex jimminaw l-espressjoni artistika. Dan kollu fid-dawl tal-mandat ċar li l-Gvern ingħata biex pajjiżna jsir verament pajjiż Ewropew b'valuri ta' tolleranza u libertà ta' espressjoni artistika, temm jgħid il-Ministru Bonnici.